Jibdew il-vaganzi tant mistennija tas-sajf għall-istudenti li attendu skola primarja. One News kien preżenti ħdej l-iskola primarja ta' Raħa Ġdid. Evidenti sodisfazzjon fuq l-istudenti appena daqqu nofsinhar u ħarġu għall-aħħar darba din is-sena mill-bib tal-iskola. M'għandniex xi ngħidu għall-maġġoranza tal-istudenti is-sajf ifisser baħar. No, niltaqa' ma' sħabi. U tajjeb li spiċċajt l-iskola nħu ktar. Pjaċiru ktar aħjaru, ma laqgħux nistudjaw jekk nqgħod fil-baħar. Apparti l-hawn ċerti studenti determinati illi ma jaħlux mill-ħin prezzjuż ta' dawn il-vaganzi. Ħammur sport on Tuesday, ħammur sfin mal-KMS. Hemm studenti illi diġà lestew lista twila ta' affarijiet illi jridu jagħmlu fil-ġimgħat li ġejjin. Il-baħar, immur l-Ingilterra, noqgħod ma' dadi ġol-karozza, immur nistat, noqgħod ma' dadi. Għal xi studenti il-vaganzi tas-sajf ifissru wkoll iktar irqad. L-ewwel nimur id-dar naqbad il-kompjuter, mbagħad filgħaxija nara l-logħba tal-Euro 2012 kollha. Mbagħad l-għada għandhom riqezza xi nofsinhar. Studenti oħrajn li tkellmu magħna irringrazzjaw il-għalliema għax-xogħol siewi li jagħmlu magħhom. Issa mort ngħid baj lit-teacher, nixtieq ngħidilha hello minn hawnhekk lit-teacher. ħad gost ħafna nagħmel ħafna affarijiet sbieħ, ħad gost nagħmel il-kitba, ħad gost nilab mat-tfal, ħad gost li ntqajt ħafna mat-tfal. Il-bidu tal-vaganzi għat-tfal jagħti nifsu wkoll lill-ġenituri. Għalija ħjara li xanka di tal-ofsinar li tiġi fix-xemx hija veru wiebsa, u speċjalment meta tiġi l-mami għalihom anzjan iktar u iktar. Għatfall jieħdu pjaċir u għax bdew bil-holidays. Jiena nkun xogħol ħafna midrabi, iktar xogħol għall-mara ovvjament u iktar ħin liberu mat-tfal ovvjament. Issa iktar aħjar u nqumu kmini iktar relaxed milli iktar ġen u storbju fid-dar biex laħaq il-ħin tal-iskola. Għandek xi ħaġa pjanata tfal għal dawn il-vakanzi? Nsibilhom iktar il-ħin anka jistudjaw l-istrumenti jew inkella jedew f'xi ħaġa li toġobhom huma li jsib ħin iktar għalihom. Iktar relax u wara sena ta' ħidma u studju hekk hu nassumi anka lihom hu iktar ta' mistri hu everli. U anka lina eżatt mhux dak l-impja li tittara x'ħad tixtrilhom filgħodu titmur għal ħobs ħalib u dan hu. Tal-privat u baħaru gawdu naqra ix-xahar nofs li għandhom. Ngawdulhom. Kollox illum temmew l-iskola primarja iktar minn 23,000 student, 13,600 studenti morru skola tal-gvern, kważi 7,000 jattendu skola tal-Knisja waqt li 3,000 oħra imorru skejjel indipendenti.